Ta' kull sena kif joqrob żmien il-milied bosta jberrem f'moħħhom biex jagħtu kelb jew qattus bħala rigal lil xi qarib. Iżda minkejja l-ġest ħelu hekk kif ġerru jew qattus ċkejken ferħ biss iġib. Ftit huma dawk li qisu r-responsabbiltà li jġib miegħu annimal u jekk dak li jkun hux lest għal impenn ta' madwar 15-il sena. One News tkellem mal-manager għad-drittijiet tal-annimali fih dan l-MSPCA Altea Galja fejn spjegaltilna aktar dwar dan u dwar meta biss għandu jingħata annimal bħala rigal. Jekk il-familja tkun ilha taħseb li biex tadotta jew kellha tixtri xi kelb jew qattus u tafu li il-commitment xi jkun u kulħadd lest għal dak il-commitment ma fiha xejn ħażin billi tagħti rigal tagħtih bħala rigal għall-milied. Ovvjament irid ikun bil-konsens tal-persuna li ħadd trabbih. Jispjegat ukoll kif wieħed għandu jevalwa kollox, kemm l-impenn kif ukoll dak li jkun jiflaħ irabbi annimal. Ma ninsewx li annimal jgħix bejn 15 u 20 years, l-ispejjeż mhumiex żgħar, u ovvjament is-saħħa wkoll irid tkollok is-saħħa biex toħossibha, ma jitkollok il-ħin għalihom ukoll. Galja temmet b'appell dwar kif jekk wieħed għandu l-ħsieb li jixtri kelb u mhux jadotta, għandu jagħmel ir-riċerka kollha neċessarja u jara li dak li se jixtri l-kelb jew qattus minn għandu ikun breeder responsabbli u mhux backyard breeder. L-appell tagħna dejjem ikun li nippruvaw nadottaw mhux nixtru. Jekk ħadd tixtru araw li ħadd tixtru minn għand breeders responsabbli. Kull kelb jagħti l-istess imħabba, kull qattus jagħti l-istess imħabba, ġifieri l-pedigree ma tagħmilx demp il-kelb iferfer imma l-imħabba tagħmilha. Finalment, importanti li wieħed iżomm f'moħħu li kull annimal iġib ferħ u jservi ta' kumpanija u li minkejja li ma jitkellmux, xorta waħda ħaqhom familja l-estat tihom dak kollu li jkollhom bżonn tul ħajjithom, b'mod speċjali imħabba.